Merħba lil dawk kollha qed seguna jiena Luke Gallia u nilqakom għal poddata Marka Paġna. Marka Paġna huwa serje ta' poddati li fihom ħankun niltaqgħu ma' numru ta' kittieba u nsiru nafhom aħjar permezz tal-kotba li jħobbu jaqraw. Marka Paġna produzzjoni mtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u Malta Today. Illum għandna mistiedna vera speċjali għalija, persuna li nammira ħafna, għandna magħna lil Nadja Mifsud li Milux rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tal-Poeżija u hija l-poeta laureat ta' Malta. Nadja, jiena vera eċitat li jint edaw ħdejja b'dawn it-titli. Le, tagħmilli xek, imma l-għanet grazzi ħafna tal-istedina, jiena kontenta ħafna li edawnek għax ħanitkellem dwar ktieb li huwa l-qalbi immensament. Mhux ħatitkellem miegħi. Ukoll. Le, jiena għal-min jaf fan kbir ta' Nadja u il-poeziji u l-aħħar ġabra li ħriġt rajtom breqqa u zammejtom miegħi u l-klim tiegħek jiena li jfisser ħafna. Jiġifieri vera qed iħossni onorat li Tniffaħni xwis, Ejja nitkellmu mela nifqu innefħu u ngħaddu għal ktieb li għażilt li mu. Mela l-ktib li għażilt jiena huwa l-ktib ta' Claudia Gauci Max-Xatta ta' Marisk. Okay. Da pubblikazzjoni riċenti? Pubblikazzjoni riċenti, jiena ġifidi is-sajf li għadda li ma stajtx inkun hawnhekk għat-tnedija. Issa Claudia Gauci insertat hija ħabibati, ili naf il-Claudia miż-żmien ta' sixth form tal-Junior College. Din hija t-tieni ġabra ta' Claudia Gauci, qabel din kien hemm ġabra oħra li kien jisimha Sekonda qabel tqum li wkoll hija waħda mill-ġabri tal-poeżiji l-iktar favoriti tiegħi. U dan il-ktieb konna ilna nistennew. Claudia kienet ilha tikteb u torqom, jiena l-aħħar verżjoni tal-poeżiji qabel ma ġew pubblikati ma kontx rajthom, imma wħud rajt l-ewwel abbozzi tagħhom. U kull darba li kont ninżel Malta u ntaqa' ma' Claudia kon ngħidha Klaw meta ħireġ il-ktieb, u meta fl-aħħar ġifidi il-ktieb għamilt literalment rajtu bil-lejl l-ewwel darba u rajtu darbtej wara xulxin minn 10 sa 10. Fit-tlieta ta' filgħodu kont qiegħda l-isla waħdi fil-gallerija u rajtu ma stajtx nitilqu minn idejja u meta spiċċajtu kelli nerġa' nibda mill-bidu. Jien ngħidlek il-verità meta rajt din il-ġabra ukoll ma rajtux fit-tlieta filgħodu, ma meta wasal għandi rajtu minn tarf sa tarf. U ħassejt il-bżonn li ċertu poeżiji nerġa' naqrom. Fil-fatt fis-sajf niltaqa' ma' ftit minn sħabi u li jħobbu jaqraw ukoll u niltaqgħu b'mod regolari u bdejt ngħidulhom isma' ħanaqralkom dil-poeżija u rajtulhom xi tnejn u kulħadd kien impressjonat bil-kitba. Mhux veru, hemm ċertu ġbijat li jibqu miegħek, hemm ċertu ġbijat li jżommuk. Hemm ħafna ġbijat li jżommuk naħseb li f'kull poeżija tiġi vers fejn tgħid illa minn dak hemm sabiħ. U li jkollok bżonn terġa' tmur lura għalihom. Jiena fil-fatt kważi nistħisir minnaħa ma nixtieqx li l-ktieb jibqa' f'kondizzjoni tajba għax il-kotba nħobbhom. Imma dal-ktieb inġorru mijiet ta' spiss isibu fil-basketti u inkun fil-metro sejra lejn ix-xogħol jew ġejja lura u jkolli bżonn dik it-tranzizzjoni bejn ix-xogħol u d-dar u nodos nerġa' f'xi poeżija minnhom. U dini ħaġa vera interessanti għax kemm meta tkellimt ma' Lien semmejni din il-ħaġa wkoll li dejjem għandna dal-kotba tal-poeżiji. Pereżempju jiena semmejt li inħalli ħafna kotba tal-poeżiji jiġru ġoddar biex pereżempju jekk inkun jien naf qiegħed fl-istadi u inħu break milli naħdem naqra żewġ poeżiji jew nerġa' naqra poeżija. Hija vera interessanti li jisa l-poeżija aħna li nħobbuha nġorruha magħna. Iva, ma għax ukoll il-poeżija ħafna drabi hija test li huwa qasir u kultant imqar ftit linji jkunu biżejjed biex idaħluk f'atmosfera. U kultant tista' wkoll tkun ħarba daqsxejn mir-rutina. Imma naħseb li dak huwa l-vantaġġ tal-poeżija fil-verità.
U di tagħmilha ta' spiss Nadja li jkollok ktieb tal-poezija jiġri miegħek jiġifieri. Ifimni dejjem ikolli xi ktieb mi u ġili anka tnejn bħalli kieku ħanaqra kollox f'daqqa imma ma ktib bżonn l-opzjonijiet. Le ma xkultant tiskant anka skont il-burdata, skont xikun ġara waqt il-ġurnata, taqbad ktib minn flok ieħor. Imma l-poeżiji huma xi ħaġa li hija marbuta, jiena marbuta, qalbi marbuta ħafna mal-poeżija, b'mod ġenerali. Illum ħanitkellmu ħafna fuq il-poeżija. Tajjeb. Jiena vera eċitat. Qabel ma nitkellmu fuq il-poeżija tiegħek, nistgħu nisimgħu silta minn ta' Klawdja? Iva, mela. Nista' naqra l-poeżija li kont għażilt, kont qedlek biha. Iva, jista' naqra kollha. Iva. Okay. All right. Poeżija daqsxejn twila, imma diffiċli għażel poeżija hawnhekk li toġobni minn din il-ġabra għax hemm ħafna minnhom kollha joġbuni b'xi mod jew ieħor, hemm ħafna minnhom li huma li nerġa' lura lihom. Interessanti wkoll Luke ngħid għaliex ħanaqra t-titlu. Waħda mill-affarijiet li laqtuni l-iktar f'dan il-ktieb huwa li t-titli tal-poeżiji huma mistoqsijiet. Allura inti qed toħloq dak id-dialogu għax kultant ma tafx eżatti min qed jistaqsi il-mistoqsija kiex il-poeta jew inkella xi ħadd ieħor li qed jistaqsi lill-poeta. U allura din il-poeżija tibda hekk. Kif ħassejtek dakinhar li ttawaltlek? Vojta. Riġlejja tqalu minn fuħin. Kera. Bil-qiegħda fis-sodda dari mal-imħadda mawġa. Wara l-purtira qed jitnejjek bija hemm lejl stunat jannaresk. Beħsibu jkun twil, beħsibu jħolli raġuni. Inħares isfel lejk, mingħajr ma narak, omtini għas-sitt darba. Għandi ħafna nas nixtieq norqod fejn qatt ma jisbaħ, fħal egżejr miftuħ ġewħan, nixtiequ jiblani. Jumejn ilu konna għadna l-isptar jien u int. Niftakar l-abjad li niżel iżarrat il-lożor, baqa' id-dexa, sinsla tnigges, abjad iweġġa kull imkien. L-arja bajda taqta' n-nifs, riġlejn u dar paralizzati. Weġġa fil-qieħnet ma nafx fejn bdiet u qas fejn sejra. Wiċċi mawweġ għajnejja katusi joqtru 9 xhur stennija euforija li issa osfru fl-abjad imlaħlaħ tan-neon kisaħ. Kollox abjad, kollox istess, il-qabla li dejn il-weġa l-għajnejn il-kliem il-labra, abjad dabien, abjad telfin. Imbagħad xriftint minn bejn saf fuq saf ta' demm u ħolm, minn ġosħana trasparenti tiegħek, xurilu kont int id-dawl żejra ħabbat jom tisma' l-ġrajja għal-kwiet. Issa int bniedma żejra bid-dawl marsuż ġo fik, ġejt miskiet u iskiet nessewulek malli ħarġuk. Jien insejt minn jien u x'kelli nagħmel. Ma raftekx mill-ewwel, ma raftekx u saħansitra għal ftit ma rettekx. L-abja ġorrassa ta' rasi nessini minn jien minn aħna li għal 9 xhur samnija dik isħana jien bik, int fija, int bija, jien fik. Mela darba fis-satejn ta' filgħodu ħalqek żejr it-tewweb u minnu ħarab nifs jannar. Għajnejk imtlew bin-nas u weħlu ftiji, dbissimtli, batlek idek u ma tlaqtekx. Grazzi Nadja, il-vera taftaqra, diffiċli naħseb li ma titħolx fija poezija bħal din. U vera tħalt fija. Ħaġa oħra pereżempju toġobni ħafna f'din il-ġabra u f'din il-poezija hemm diversi eżempji tagħha. Huwa l-użu tal-parentesi li tagħmel Klawdja. Naħseb li l-parentesi saru xi ħaġa li l-poeti Maltin qegħdin jesperimentaw ħafna bihom. Li joħduni lura lej Virginia Woolf. Jekk tuħu per eżempju l-kitba ta' Virginia Woolf, tinduna kif tuża l-parentesi li kultant l-iktar informazzjoni importanti kważi tħallija fil-parentesi, kultant le, kultant hija sempliċement dettall imma li b'dak id-dettall taf tbiddel ċertu affarijiet. Għalfejn għażil din il-poeżija, Nadja biex. Għalfejn għażil din il-poeżija, ovvjament hawnhekk Klawdja qed titkellem fuq l-esperjenza mhux ta' meta inti twellet. U naħseb li
hemm bżonn, hemm neċessità li nitkellmu dwar kemm il-darba nisimgħu li meta inti tweled hija l-isbaħ esperjenza ta' ħajtek li m'hemm xejn isbaħ minn hekk li hija veru, hija esperjenza sabiħa. U naħseb li hija pass importanti fil-ħajja ta' mara meta dik il-mara tixtieq issirhom. Però hemm ukoll affarijiet oħra illi forsi jingħadu ftit inqas jew inkella li għadhom tabu minkejja li nitkellmu dwar baby blues, imma xorta naħseb li għadha diffiċli illi persuna tammetti kemm taf tkun ibsa kultant li inti tistabilixxi relazzjoni mat-tarbija li għadha kif twildet. Hemm ukoll il-fatt li l-ġisem ikun ħaba attikata li inti u Claudia din tagħmilha tajjeb u naħseb tagħmilha minn tarf sa tarf ta' il-ġabra għandek titkellem ħafna dwar anki l-ġisem tal-mara u għatmi l-mara tar-riklami hija l-mara ta' kuljum, il-mara illi forsi wkoll qed tavvanza ftit fl-età u għandha l-vini ħirġin f'saqajja, il-mara li taf tkun għajjiena. Il-mara li taf tħobb ukoll, ma kultant il-mara li jiġu għad-dubji. Ġifieri u dik toġobni ħafna. U naħseb li hemmhekk hija importanti wkoll li ikun hemm dan il-lingwaġġ li l-esperjenza tal-maternità, l-esperjenza ta' tqala huma esperjenzi sbieħ imma hemm ukoll ħafna ambigwità fir-relazzjoni. Jiena naqbel miegħek, jiena meta naqra xogħol bħal dan u bħal kantuniera l-bot tiegħek dejjem iġaluni naħseb fuq l-rwol tal-mara u kif għandna naraw il-mara u naħseb b'mod lokali il-mara isa mhux ma tidirx ta' ma isa tidher b'ċertu mod minn ċertu lenti u fl-aħħar qed nibdew naraw il-mara aspetti tal-mara differenti u aspetti tal-mara li ma konniex li konna nistħu nitkellmu fuqhom jew kienu iktar forsi mill-li nistħu, naħseb li l-mara qed tidher iktar u iktar. Imma għad hemm ċertu affarijiet illi forsi għadna daqsxejn diffiċli nitkellmu fuqhom. Fejn jidħol il-ġisem, anke l-ġisem li qed jixxieħu, din mhux biss fuq il-mara naħseb anke fejn jidħolu l-irġiel, ix-xuħija hija xi ħaġa, imma anki il-ġisem tal-mara jgħaddi minn ċikli differenti. Fi żożija, mbagħad meta tikber, jekk ikollok it-tfal. Però jiena entużjasta ħafna fuq il-ħajġri, għax meta nara x'qed jikdbu l-ġenerazzjonijiet ta' warajja, hemm ħafna tabus li qed jinkisru. U entużjasta ħafna, u anka stilistikament, u anka per eżempju għażil din il-poezija, għax jekk tħares leja, naħseb li tiġbor fija wkoll ċertu għażil stilistiċi li għamlet Claudia tul il-ġabra kollha. Jekk tħares lejn sekonda qabel tqum, fej iġbijat, Claudia għandha poeżiji li huma viżwali ħafna ħafna ħafna. Kultant isek qed tara film. U dik kienet iġa preżenti ħafna fl-ewwel ġabra tagħha. Pero mbagħad stilistikament hawnhekk tmur pass lilin minn dak li kienet għamlet fl-ewwel ġabra. Pereżempju hemm ċertu momenti fejn il-punteġġjatura ma tidirx iktar. Hawnhekk f'din poeżija pereżempju meta tgħid li kollox abjad kollox l-istess, u mbagħad għandek il-qabla li dejn il-weġa l-għajnejn m'għandikx dik il-virgola li forsi kieku qegħdin nikdbu mod formali. Nista' nkompli nitkellem fuq il-ġabra jiena nħu għas nisimgħek ħafna tkellimt ma' Claudia fuq din il-ġabra wkoll u sabiħ tisma' il-perspettiva tal-qarrej u nitkellmu fuq affarijiet naħseb very simili ħafna ma' dak li qalet Claudia. Jiena dil-ġabra kif attinti oġbuna ħafna daw il-mistoqsijiet u l-mistoqsijiet jisom kollha mweġibin mill-ġol poezija. Kultant fl-ewwel vers u mbagħad ovvjament kompli tespandi. Eżatt. L-ewwel qabel ma bdejna jiena u Nadja konna din nitqu dwar it-titli. U Claudia kienet tkellmet fuq l-importanza ta' marisk u s-simbolu ta' dan fil-ġabra. Inti x'taħseb dwar dan?
Għara, li konsenejlek iktar mill fuq it-titli, il-ġabra hija maqsuma maqsuma fija taqsimid differenti. Issa, għażla sabiħa oħra hija illi minflok illi għandek titlu fit-taqsimiet għandek numru ta' kliem. Kultant 2, kultant 3, kultant 4, per eżempju, l-ewwel taqsima għandek ġnien sħab mal-temp kafe. Imbagħad stal arrejja illi tiġa għandhom ħjiel imma xistu jibdew jimmaġinaw, jistu tiġa jibdew huma stess jibnu ċertu ġbijat, forsi toħodhom lura l-esperjenza personali tagħhom ukoll. U kif konna qed ngħidu qabel programm xi ħaġa oħra li oġbitni ħafna hija l-fatt li bejn taqsima oħra għandek paġna li hija vojta. Li ma naħsibx li hija biss kwistjoni estetika, hemmhekk naħseb li jiena l-inqas ħatta bħala kważi stedina lil qarrejja li inti once li inti rajt it-taqsima kollha, forsi għandek aptit tikteb xi ħaġa inti f'dawk jien mhux ħanagħmilha għax ma nixtieqx li iktib nieħu pjaċir inżommu kif inhu. Imma xorta l-istedina hemmhekk qiegħda dik il-paġna vojta illi qed ittik dak l-ispazju. U Claudia tagħmilha b'ħafna modi din tal-ispazju illi qed tikkomunika mal-qarrejja tagħha. U naħseb anke il-fatt li it-titli tal-poeżija huma mistoqsija, inti tista' tuġibha le, il-mistoqsija tista' tuġibha inti stess. Qabel ma tibda taqra. Qabel ma tibda taqra jew ġaj jkollok isek mhux ħiel imma jkollok idea ta' kieku inti kif tiġeb il-mistoqsija. Jien meta pereżempju hawnhekk għandi immarkata il-poezija għax ma tiblax tnej panadol. Eżatt. Li vera, rajt it-titlu. Wieħed mit-titli favoriti tiegħek. Eżatt. Għax hija xi ħaġa vera komuni, le xi ħaġa li sort of naddu minna ta' speċjalment minn nibati minn xi migraines jew hekk bħali. Anke jiena. Dawn huma handy u hekk nibda titħaq għax qed titkellem fuq xi ħaġa li ordinarja, imma mbagħad toħodha hemm xi ħaġa vera stilistikament tagħmilha wkoll bis-sunblock pereżempju. Imma Claudia din mbagħad għandha ħila li tieħdok f'direzzjoni fejn inti bil-kemm tkun qed tistennija. U nistgħu nilagħbuha din logħba tal-versi jiena ngħidlek nistgħu nagħmluha din. Luke Zero. Le mhux Nadja Claudia. Mela ħanejlek ara, Luke jekk ngħidlek il-qattusa tonos f'ħoġor mhux ħoġor it-tieqa. Ħoġor it-tieqa u Claudia tgħidlek il-qattusa tonos f'ħoġor ħolma. Qed tieħdok qed ittik ħiel spunt imma mbagħad tieħdok f'direzzjoni oħra. Jew inkella pereżempju qed titkellem dwar persuna li jisimha Brada u tgħid Brada tpejjeb sigaretti, tpejjeb ħafna. U hi tgħid Brada tpejjeb vina wara l-oħra. Għalija dik hija stilistikament hija xi ħaġa li meta naqra xi ħaġa hekk jkolli ftit nerġa' niġi lura lejn dik il-poeżija lejn dawk il-vrus. Isom daw il-ġbijat u daw il-metafori jisom mux ġodda, ma jibda, mux il-bot mill-klixe, il-bot mill-sort of l-istess metafor li jisna naqraw, vera xi ħaġa ġdida, friska isa. Friska, kifetlek naħseb hemm xi ħaġa, hemm element viżwali li huwa importanti ħafna. Jien niftakar Maria Greganado dejjem tgħid fuq il-poeżija ta' Claudia, anke qabel ma kienet ħarġet l-ewwel ħarġa, kemm il-poeżija ta' Claudia tfakkara fil-poeżija ta' T.S. Eliot. U nista' ngħidlek li naqbel perfettament ma dak li tgħid Marija dwar Claudia u dwar il-mod kif kważi isa bitzilla il-kitba ta' Claudia, imma toħloq patterns jekk trid li huma differenti minn dawk li soltu naraw. U naħseb li f'din il-ġabra ħadet ċertu riski għax esperimentat ftit iktar bil-lingwa, imma għalija kien pass importanti u pass sabiħ ħafna. Issa jiena ħerqana għattila ġabra ta' Claudia Gauci. Probabli Claudia bħalissa ħatajlek stenna ftit jew ma nafx kumment ħataddi. Nadja nixtieq ngħaddi biex nitkellem fuq il-varjazzjonijiet ta' skit li ħareġ minn ġi publikat minn Eda Books. Iva. U li dis-sena rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tal-Poeżija. Proset. Grazzi ħafna. Xi tajli fuq varjazzjonijiet ta' skit? Varjazzjonijiet ta' skit. Is-skit kif inhu varju. Kif
Eżin, x'tifhem, eżin it-titlu, għajdu it-titlu. Illum għandkellu fuq titli biss naħseb. Ara, l-ewwel net il-ktieb huwa maqsum f'ġiex taqsimiet. Kont qed Ara, it-tieni taqsima hija miktuba huma kollha poeżiji li nkitbu waqt l-ewwel imxija. Okay. U naħseb illi fl-ewwel imxija kollha kemm aħna meta sibna ruħna msakrin id-dar għall-ewwel darba li kienet esperjenza ġdida u pjuttost overwhelming għal kulħadd. Naħseb illi kważi ħafna minna l-inqas esperjenzajna skiet b'modi differenti u kultant innuqqas ta' skiet ukoll għax meta tkun familja sħiħa qed tgħix ġo appartament żgħir. Imma kien hemm momenti naħseb ukoll ta' skiet fit-toroq li ma konniex imdorrijin bih. Skiet ma' nfusna fej bżon ta' riflessjoni kważi fuq x'qed jiġri madwarna. Inserta ġitajjeb hekk illi għax kelli l-ewwel parti tal-ġabra li kienet kważi lesta diġà u li ġara kien illi ma nafx li ma raġuni kont qed nikteb din l-idea ta' skiet. Ġifieri kien hemm din kif taqbad tgħid, kien hemm din l-idea li kienet kollu qisha preżenti u ma nafx għalfejn. Però f'varjazzjonijiet ta' skiet huwa wkoll referenza għal ġiex affarijiet. Waħda minnhom hija Simone Ingwanes għandha poeżija li toġobni ħafna li fil-fatt kont qlib tal-Franċiż u li jisimha varjazzjonijiet ta' skiet. Imma u Simone Ingwanes hija wkoll waħda mill-poeti favoriti tiegħi Maltin kontemporani u nixtieq ħafna illi fi żmien li ġej naraw ġabra oħra ta' Simone Ingwanes. Imma wkoll referenza għal kittiba oħra li hija Margaret Atwood. Okay. Variations on the word silence, on the word sleep and variations on the word love. Ġifieri naħseb li bekk wasalt għal dak it-titlu varjazzjonijiet ta' skiet. Ħaġa oħra, varjazzjonijiet ta' skiet minn fejn ġiet, sorry. Ġiet ukoll minn poeżija li ktibt li fil-bidu kien jisimha Recto Verso fejn għandek iskiet sabiħ ngħidlu jien ta' bidu ta' relazzjoni fejn inti l-preżenza ma' xi ħadd hija kważi biżejjed, m'għandekx bżonn kliem. U mbagħad għandek iskiet ta' relazzjoni li qed tinkiser, dak iskiet ngħidlu jiena skomdu, iskiet li għax ma fadalek iktar xtejt forsi jew għax l-affarijiet li tixtieq tgħid huma tqalwis, allura tippreferi ma tgħidhomx. U fil-fatt fil-ktieb hemm din qiegħda f'forma ta' kartolina mbagħad skonna milnija f'forma ta' kartolina fuq wara hemm ritratt u r-ritratt huwa ta' Kenneth Cicluna. Konna ħdimniha hekk. Ġifieri mbagħad il-poeżija tat l-isem lill-ġabra. Ġifieri dik hija l-istorja. Dik hija l-istorja interessanti ħafna, jiena ħallejtni bla kliem, għax kont ħażasik xi ħaġa u nsejt ngħid il-verità ma jimportax. Għandi ħafna lablab. Le, u jiena ġobni kif inhu magħmul. Dak xogħol Glenn Kalleja. Mela l-pubblikatur huwa Ede, wara Ede hemm Svedzdan, Reljeċ u però il-ktieb huwa magħmul blidejn minn Glenn Kalleja ta' Kodba Kalleja. Dak iż-żmien Glenn kien għadu ma sarx pubblikatur kif inhu llum. U xogħol Glenn joġobna ħafna u ngħidlek ukoll għalfejn joġobna ħafna għax jiena u Glenn għandna xi ħaġa komuni li hija l-ħjata. Jiena il-karta nħobba ħafna imma ma nafx inħid il-karta. U Glenn jaf ħafna jħid il-karta. Fil-fatt kull ktieb huwa differenti. Ovvjament dejjem qed isegwi imma kull ktieb għandu xi ħaġa li hija differenti. Niftakrek tajda di fil-tnedija. U niftakar kont ukoll rajt li kienet vera belħitni li kont ktibt poeżija li tista' tinqara minn fuq. Għandi bosta minnhom f'din il-ġabra. Jew fuq l-isfel fuq jew nkella left right left. Eżatt. U jiena niftakar wara li kont smajt din waqt it-tnedija, mort id-dar u kissirt moħħi biex nikteb poeżija li taqra irnexxieli. Kelli nagħmel ħafna varjazzjonijiet sakemm wasalna għall-aħħar waħda ma irnexxieli u vera
Għad maħsibta, il-mod ta' kif taqra poezija huwa dinamiku ħafna. U naħseb jiena di waħda mill-isbaħ ħaffarijiet meta taqra l-poezija. L-poezija li hija dinamika wis u għax anke l-mod li taqra, meta taqra, kif taqra, fejn taqra, kollox jaffettwa kif tifhem il-poezija. Eżatti, u naħseb hemmhekk ukoll fejn kultant il-fatt li ħafna poeti kontemporani qed jiddeċidu li jneħħu l-punteġġjatura dik tkompli jiżid ma' dan l-effett li qed issemmi inti. Għax inti mingħajr punteġġjatura sa ċertu punt qed tagħti l-libertà lill-qarrejja li jiddeċidu huma fejn ħajjiqfu jekk mhux ħajaqdu kelma ma' oħra, jekk hux ħajaqdu vers ma' ieħor. U ovvjament din bħal dejjem ikun xikun it-test u veru taqraħ darba u mbagħad terġa' lura lih f'sitwazzjoni differenti ta' età differenti ta' f'burdata differenti qatt min taħat tħossu l-istess. Eżatt. Nistgħu ngħaddu għal ġabra oħra li ħriġt is-sena l-oħra u xek żifna f'xifer irdum. Li hija ġabra ta' novelli darba. Ġabra ta' novelli, eżatt. Mhux ġabra ta' poeżija. Jiena ngħid il-verità hemm storja minnhom li kissritni. Veru? Kont qed naqra kont nistenna il-partner tiegħi ma jixi xi ħaġa u kelli ktib f'idea u kien hemm queue u qatt noqgħod naqra minflok noqgħod niċċassa insomma. U tant ħassejta li fqajt nibki mal-ġemp tal-queue l-aħħar waħda jekk minna. Okay, l-aħħar waħda fejn il-mewt requiem tal-aħħar waħda u vera mill-mod li ktibt Nadja vera ħassejt ħafna. Dija xi ħaġa li n-nies jgħidu li ħafna, speċjalment fuq dik l-istorja. Issa jiena ovvjament it-tirti qatt ma jkun l-imbikki lin-nies, imma għandi ħabta mbikkihom lin-nies. Imma żifna f'xifer irdum di darba hija ġabra ta' stejjer pubblikata mill-Merlin. Hija ġabra li fil-bidu ma kienx ħatidher. Daw ħafna mill-istejjer huma kienu ġew miktuba iktar minn 10 snin ilu. Fil-fatt ħafna minnhom ġew miktuba qabel ir-romanz ir-rota dar id-dawra kważi sħiħa. Istra. Però l-ewwel abbozz li kont bat lil Chris ma kienx aċċettah u l-lum il-ġurnata nirringrazzjah ta' dan. U naħseb li mill-weak points li kien hemm f'dak l-ewwel abbozz irnexxielna għax Chris huwa apparti li huwa pubblikatur huwa editur tajjeb ħafna li saqsi mistoqsijiet li kultant jolqtuk fil-laħam il-ħaj imma jkollok bżonnhom dawk il-mistoqsijiet. Tieħu ftit ħin u taħseb fuqhom u tgħid jara hemmhekk għandu punt u hemmhekk kif nista' mmur lilin minn dak li kont għamilt qabel. Il-fatt li hemm ċiklu, jiena ngħidlu ċiklu, jiena sejjaħlu ċiklu dan, eżin, meta tkellim fuq dil-ġabra ma' Claire sejjaħlu ċiklu, hemm dis-sens ta' cyclicity le fl-istejjer jien nara. Għaliex huma marbutin waħda ma' oħra. Eżatt. Kif irnexxiel eżin kienet xi ħaġa li ħsibt dwarha jew sort of it happened by accident? Le, ara, mela, għadni kifetlek li l-ewwel abbozz li kont ippreżentajt il-Chris minn snin ilu ma kienx ġie aċċettat. U wieħed mill-kummenti ta' Chris kien hemm wis overlapping bej storja oħra li kienet weak point. Ara, il-mistoqsija kienet okej, mela x'ħamel bihom dawk l-overlaps. U minn dawk l-overlaps imbagħad ħarġu dawn il-ħoloq bejn storja oħra. Ġifieri minn hemmhekk li ġiet. Nadja, grazzi tal-li kont ma' ħajkolli nwafqek hawn għax spiċċanna l-ħin. Grazzi tal-li ġejt u nifraħlek tal-titli tiegħek. Le, mhux nerġa' nirrepetihom. Le, tirrepetihom. U jiena ħossni onorat ħafna li ġejt u tkellimna flimkien. Jiena ferħana ħafna li kellna din l-intervista flimkien għax kif taf jiena wkoll persuna li inħobbok ħafna wkoll bħala ħabib, bħala persuna. Grazzi Nadja, vera napprezza. Grazzi tal-li kontu magħna, infakkarkom li Marka Paġna jixxandar kull nhar ta' tlieta fis-6 fuq YouTube tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u Malta Today u bħal audio sibuh fuq Spotify u Apple Podcasts. Grazzi tal-li kontu magħna, jiena Luke Gallia.
Nirringrazzjaw lil Dingera Salons li huma l-sponsors ta' dan il-programm.